Il-kanoni li jitkellmu dwar List of Diocesan insibu fil-kodiċi tal-1983 huma bbażati fuq it-tagħlim tal-Konċilju Vatikan II dwar l-isqfijiet, partikolarment dak li nsibu fil-Lumen Gentium kif ukoll fil-Christus Dominus. List of Diocesan huwa maħtur direttament mill-Papa wara li ssir konsultazzjoni mal-kongregazzjoni tal-isqfijiet u anke ma' diversi persuni fiħdan dik il-Knisja partikolari. Dan juri kemm l-isqof huwa marbut strettament mas-suċċessur ta' Pietru, huwa maħtur direttament minnu u prova ta' dan huwa li l-isqof jingħata uffiċjalment il-possess kanoniku ta' djoċesi propju f'dak il-mument li jiġi manifestat lil poplu il-mandat pontifiċju li dak is-saċerdot huwa issa maħtur bħala isqof ta' dak il-post. Permezz ta' l-ordinazzjoni u l-komunjoni mal-Papa, l-isqof isir membru tal-kulleġġ tal-isqfijiet u għalhekk suċċessur tal-Apostli, imsejjaħ biex jagħti xhieda tal-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. L-isqof djoċesan huwa marbut ma' territorju partikolari li jissejjaħ djoċesi u għalhekk ma' poplu li jgħix f'dak it-territorju. L-ewwel nett huwa responsabbli mill-kura pastorali tal-Kattoliċi, tal-insara Kattoliċi ma' quddiem mal-Papa. Imma mbagħad u din il-kodiċi jisħaq fuqha huwa responsabbli wkoll minn dawk li jħaddnu twemmin differenti fid-djoċesi tiegħu u saħansitra anke minn dawk illi ma jħaddnu l-ebda twemmin fuq il-prinċipju li l-isqof huwa missier ta' kulħadd. Ir-responsabilità tal-isqof bħala ir-raj tal-merħla nistgħu ngħidu li fija 3 aspetti. L-ewwel nett, l-isqof huwa l-alliem ewlieni fid-djoċesi tiegħu. Għandu l-missjoni li jgħallem u jagħti xhieda tal-fidi f'Ġesu Kristu. L-insara iħarsu lejn l-isqof tagħhom bħala punt ta' riferiment fit-tagħlim li għandu x'jaqsam ma' fidi u morali. Fidi u morali jfisser dak li wieħed jemmen u dak li wieħed kif wieħed huwa mitlub li jgħix fid-dawl tal-valuri Kristjani. It-tieni, l-isqof huwa il-qassis il-kbir fid-djoċesi affdata lilu. Fuq l-eżempju ta' Ġesu Kristu għalhekk l-isqof huwa msejjaħ biex joħloq pont, bridge bejn Alla u l-bniedem, speċjalment fiċ-ċelebrazzjoni tal-liturġija. Biex ngħidu hekk l-isqof huwa il-moderatur ewlieni taċ-ċelebrazzjoni liturġika fid-djoċesi affdata lilu. It-tielet imbagħad l-isqof għandu l-missjoni li jmexxi u meta ngħidu jmexxi fl-ambjent tal-Knisja ifisser għandu l-missjoni li jaqdi u li jħobb. F'termini kanoniċi ngħidu li l-isqof għandu ġurisdizzjoni fuq dawk il-persuni residenti fid-djoċesi tiegħu. Dan jagħmlu l-ewwel nett permezz ta' normi u liġijiet li huwa jagħti. Jagħmlu permezz ta' deċiżjonijiet li jieħu kontinwament frabta mal-entitajiet li nsibu fid-djoċesi kif ukoll permezz ta' sentenzi u deċiżjonijiet li jingħataw f'ismu fit-Tribunal Djoċesan. Fi ftit kliem l-isqof fid-djoċesi tiegħu għandu seta' leġislattiva, eżekuttiva u ġudizzjali. Biex iwettaq din il-missjoni kbira l-isqof għandu bżonn tal-kollaboraturi, l-ewwel fosthom is-saċerdoti li f'ismu jaqdu il-Ministeru Pastorali fuq oqsma differenti ta' djoċesi. Minħabba f'hekk huwa msejjaħ biex kemm jista' jippromuovi il-vokazzjonijiet kemm għas-saċerdozju u kemm għall-ħajja reliġjuża. Imbagħad l-isqof huwa msejjaħ ukoll biex jara fil-potenzjal li hemm fil-lajċi u jseħibhom miegħu fil-missjoni kbira tiegħu. Minħabba responsabilità kbira li għandu l-isqof għandu ħafna bżonn tat-talb tagħna imma fuq kollox bżonn tar-rispett u l-ubbidjenza fil-fidi.